Għalkemm Alfred Buttigieg huwa magħruf l-aktar għall-kitba ta' drammi, huwa jikteb ukoll il-proża, fosthom Gezzu u dik il-qtajra, kitbiet kontroversjali li saħansitra waslu għaċ-ċensura. Gezzu huwa jiena ddiskrivih bħala ħrafa għall-kbar. Huwa ktieb qasir, isu novella żgħira, storja qasira ħanejdu hekk, dwar brimba li twildet differenti bil-brimb l-oħra u kienet differenti wkoll minn insetti oħra. Kemm fil-ġisem ħanejdu hekk u kemm fl-ispirtu tagħha. Kienet ix-xogħol għalkemm insejjaħlu ħrafa huwa eżistenzjalist ħafna, ġifieri jikkwestjonja ħafna l-ħajja u t-tifsira tiegħu u ħafna filosofiku ukoll. Hija dinja ta' insetti f'din ir-roqa ħamrija kelli l-ispirazzjoni l-ewwel snin li bdejt nagħllem kont nagħllem ħaltarxin primarja. U ħdej klassi tiegħi kien hemm ġnien mal-iskola u dak il-ġnien ispirani biex nikteb dan ix-xogħol ħanejdu hekk. Tiskanta f'din roqa ħamrija id-dinja ta' insetti kif tkun u anke mill-lat ekoloġiku meta tara l-qerda li ssir mingħajr biss ħadd ma jħoss xejn, hija daqsxejn traġedja ħanejdu hekk. Huwa vjaġġ għal din il-brimba u tgħaddi tiltaqa' ma' insetti differenti li jirrappreżentaw bnedmin ukoll. Li għandu sabiħ huwa miktub Malti sabiħ ħafna, Malti poetiku. Jiġifieri dak iż-żmien kont nagħmel ġranet anke biex insib il-kelma l-iktar adattata fih. Jiġifieri dom 3 snin nikbu u kull ma hu twil 10,000 kelma. Aħna il-bnedmin għandna tendenza li nirromantiċizzaw ħafna. It-tqala, ommijiet li jkunu tqal, ir-relazzjonijiet bejn l-omm u t-tarbija u jirrid nirribella kontri dik, irrid inneħħi dik l-idea ta' romantiċiżmu minnha. Allura ħriġ b'daw l-24 silta l-idea li t-tarbija jimpurta biss minnha nfisha u mill-eżistenza tagħha u mis-survival tagħha. U għalhekk da kollu ħriġtu f'daw l-24 silta kif qedlek u daw is-siltiet ivarjaw minn siltiet violenti għal siltiet egoistiċi, umoristiċi, ċiniċi, filosofiċi, jiġifieri hemm ħafna profondità fihom u forsi kultant teneri wkoll. Dwar iċ-ċensura, naħseb dak iż-żmien kont daqsxejn naïv jiena u dak li ktibt għalija ma kien xejn, met ngħid xejn, ma għamiltux biex nixxokkja jew biex nitkessaħ, hija espressjoni li ħassejt jiena. Fil-fatt kien ipprintjat mod differenti ħafna, that was handwritten u għandek daw id-doodles, pinġijiet żgħar miegħu mal-ktieb. U naħseb jien ġiet ċensurat minħabba l-vjolenza ta' din it-tarbija għax hija totalment ma tikkonformax mal-ideat romantiċi li għandna tagħha. ċertu lingwaġġ li użajt mhux wisq. Imma naħseb l-ar waħda kienet li kelli silta minnhom talba lil Madonna tal-ħlas. Imma talbet jagħmilha it-tarbija li qed jgħid żommitejk fuqha li ma jiġrilha xejn ħalli noħroġ qawwi sħiħ jiena. Jiġifieri minn dak l-att. U fiha għamilt li xbija tal-Madonna f'din is-santa. Fil-fatt kienet l-iniku waħda li hija printed.
tekst, l-oħrajn kollha handwritten. U naħseb dawk it-tlet fatturi kienu li ġibbenjat il-ktieb milli jinbih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.